Saru riformi kbar fil-qasam tal-ġustizzja li kienu ilhom mistennija snin, stqarr il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis waqt id-diskussjoni tal-estimi finanzjarji għall-Ministeru tal-Ġustizzja u għannota kif fil-waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni u d-deputati tiegħu jgħidulek li ma sarux riformi fil-qasam tal-ġustizzja kellek li l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-Prim Imħallef innifsu li jarfu r-riformi kbar li saru fil-qasam. Dr. Zammit Lewis innota kif dan kien gvern li wassal għal bidla fil-metodu tal-ħatra tal-Prim Imħallef fil-waqt li għamel iċ-ċentru tal-medjazzjoni u dak tal-għajnuna legali. Innota wkoll kif kien hemm 16% żieda fl-allokazzjoni għal qasam diġitali fil-ġustizzja mis-sena l-oħra sal-lum. Ir-riformi mal-Kummissjoni Venezja, Persons of Trust, ħatrit pubbliċi, segretarji permanenti, ġudikatura, President ta' Malta, għall-ewwel darba l-President li jmiss biż-żewġ terzi ta' din il-Kamra. X'ma minniex riformi li konna noħolmuhom, ilhom joħorġu rapporti snin, 20 ta' snin, rapport wara ieħor, rapport waqa' gvern fuq ir-riformi u ma sarux. Il-Ministru għall-Ġustizzja fakkar kif kien gvern laburista li proteġġa lil ġurnalisti għaliex tneħħa l-libel kriminali, stqarr kif il-Kamra dedikata għal ġurnalisti fil-qorti wkoll ġiet rinnovata sabiex il-ġurnalisti jaħdmu b'mod komdu fil-qorti wkoll. Il-Ministru Zammit Lewis spjega kif ser tkun indirizzata wkoll il-problema tad-dewmien fil-proċeduri permezz ta' miżuri differenti. Stqarr kif dan il-Gvern huwa konxju tal-problemi li hemm fil-qasam u huwa impenjat li jindirizzhom. F'diskors li għamel membru parlamentari laburista Jonathan Attard għal riformi li dan il-Gvern għamel fil-qasam tal-ġustizzja huma evidenza ċara li dan hu gvern ma jiddejjaqx iwettaq il-bidla fejn hemm bżonn. Dan jikkontrasta bil-bosta ma dak li juri l-istess qasam dwar l-oppożizzjoni. Kemm hu sabiħ tiġi hawnhekk fil-Parlament, Madam Speaker, isma' kulħadd jitkellem dwar governanza tajba, però jien nistaqsi fejn kienu ħafna mill-membri tal-oppożizzjoni meta kienu fil-gvern biex jimplementaw governanza tajba. Fejn kien il-kap tal-oppożizzjoni meta ġie biex ħallas it-taxxa biex jimplementa l-governanza tajba.